Nżemmilkom nilqakom għal programm ieħor Il-ħna mill-Kottonera. Fil-programm illum se naħdukom sal-Kalkara u se nitkellmu ftit dwar delitt li kien kexkex il-Malta ħafna snin ilu, delitt ta' tifel ta' madwar 10 snin. Mbagħad ħaġa missabiħa wkoll il-Kalkara fil-gwerra, ftit ukoll tarif dwar kemm batiet u kemm batow in-nies fl-aħħar gwerra dinja il-Kalkariżi. Witgħammiq, l-irwieħ ta' Witgħammiq għaliex ngħidulhom hekk u kif inhi l-istorja ta' dawn l-irwieħ ta' Witgħammiq minn fejn bdiet u kif bdiet. Fl-aħħar nett mbagħad nisimgħu leġenda dwar l-assedju l-kbir u Renix Kembri bħal dejjem itina aktar tarif dwar il-niċeġ u statwi li jinsabu fiż-żona tal-Kottonera. Nispera li dak li lestejna għalikom illum jogħġobkom u għalhekk issa nħallikom il-kumplament tal-programm. Il-Kalkara, bħala parti mill-Port il-Kbir, nistgħu ngħidu li batiet ħafna fi żmien it-tieni gwerra dinjija. U dan mhux biss minħabba l-lokazzjoni tagħha propju fil-bidu tal-istess port, iżda minħabba li fil-fatt l-alleati b'mod speċjali f'dan il-każ l-Ingliżi kienu jutilizzaw diversi partijiet minn dan ir-raħal għal bżonnijiet tagħhom. Ta' min insemmu l-isptar navali ta' Bigi li kien importanti ħafna għal meta jkun hemm xi battalja partikolari, kif ukoll anke partijiet oħra fiż-żoni ta' Arnella li fihom kienu jinżammu anke l-munizzjon tal-istess Renju Unit. Ġara li l-ar sena illi fiha l-Kalkara nistgħu ngħidu li batiet matul it-tieni gwerra dinjija hija propju is-sena 1942. Propju f'Marzu ta' dik is-sena wieħed minn żewġ xeltrijiet kbar illi jinsabu fl-istess lokalità tal-Kalkara ġarrab ħsarat. Dan meta balla partikolari laqtet pajpijiet tal-gass li kienu jgħaddu mill-istess shelter u nistgħu ngħidu li il-persuni kollha li kien hemm f'dan ix-shelter fgaw fil-gass li kien ħareġ. Kienet traġedja kbira għal dak l-ammont ta' Kalkariżi illi kienu għadhom sfidaw nistgħu ngħidu hekk it-tieni gwerra dinjija u baqgħu jgħixu fl-istess lokalità. Dan wassal biex aktar Kalkariżi telqu minn Kalkara li prattikament nistgħu ngħidu diversi minnhom marru jgħixu f'postijiet iktar imbeda bħal Rabat u ż-żona tal-madwar. Madankollu nistgħu ngħidu li wieħed mill-aktar jiem ta' dieqa fl-istorja tal-Kalkara kien propju l-10 ta' April 1942. Hemmhekk bomba direct hit mill-Ġermaniżi laqtet il-Knisja Parrokjali tal-Kalkara, fejn prattikament għajr għall-kampnar ma baqa' xejn minna. B'xorti tajba, ftit ta' żmien qabel, l-Arċisqof Monsinjur Gonzi li kien residenti mill-Kalkara li dak iż-żmien kien isqof ta' Għawdex, kien iddeċieda li jieħu diversi opri li kienu jinsabu f'dik il-Knisja Parrokjali propju fid-Djoċeżi ta' Għawdex. U bekk dawn ġew salvati llum il-ġurnata nistgħu ngawduhom fil-Knisja Parrokjali preżenti. Iżda ma nistgħux ngħidu l-istess ħaġa għalfejn jidħlu opri differenti li konna nsibu f'din il-Knisja. Mhux biss l-iskultura li konna nsibu fil-ħajt, iżda waħda mill-iktar affarijiet importanti kienet l-istatu titolari ta' San Giuseppe Xogħol Wistin Camilleri li fil-fatt kien spiċċat frak. B'xorti ħażina nistgħu ngħidu li bekk parti kbira mill-patrimonju li kellu l-poplu Kalkariż dakinhar tal-10 ta' April 1942 spiċċa għal kollox. Għajr il-kampnar li kif edna baqa' sħiħ madankollu b'diversi konsenturi u ma' żmien kellu jitwaqqa'. Mhux ta' b'xejn nistgħu ngħidu li l-Kalkara bħala raħal wara l-gwerra spiċċa mingħajr moral ta' xejn. Tantu hekk mhux biss waqt il-Knisja Parrokjali iżda diversi djar fil-viċinanzi kienu waqgħu bil-gwerra. Il-Kalkariżi stess jgħidu illi fil-bidu tal-gwerra meta kien hemm il-forzi Taljani li kienu jiġu attakkaw il-Kalkara, il-balal kienu jintefgħu fix-xatt tal-Kalkara, jiġifieri fil-baħar apposta biex ibeżżaw lill-istess poplu ġens li kien jgħix fil-Kalkara. Mhux l-istess imbagħad nistgħu ngħidu għal forzi Ġermaniżi li meta attakkaw ir-raħal tal-Kalkara ġabu diversi affarijiet rat. Diversi affarijiet nistgħu ngħidu li ġew nkisra anke fejn jidħol l-isptar navali ta' Bigi u anki fejn jidħol nistgħu ngħidu partijiet oħra miż-żoni ta' Arnella fejn hemmhekk kien hemm il-telekomunikazzjonijiet tal-Imperu Britanniku. Wara l-gwerra il-Kalkara kellha terġa' tibda mill-ġdid ftit billi anke iktar tard fis-snin
fl aħħar ta' snin 40 u bidu ta' snin 50 tlestiet knisja parrokjali ġdida u mhux biss imma nkambena il-moral ta' dan l-istess poplu. Aneddotu żgħir li jintqal rigward dawk iż-żminijiet kien propju rigward il-ġuħ li konna nsibu fi żmien il-gwerra, mod speċjali fl-inħawi tal-Port il-Kbir. U fil-fatt jingħad li darba minnhom kien hemm bejjieħ partikolari li kien miexi fi triq ta' viċin il-knisja parrokjali bil-ħmara tiegħu u fejn minnhom daqqet is-sirena u hemmhekk daħal jistken ġo shelter apposta wara li rabat il-ħmar tiegħu sabiex ma jiġrillu xejn huwa matul dan l-attakk li kienet iseħħ. Interessanti il-fatt li kif spiċċa kollox għadda kollox jingħad li dan il-ħmar ma sabux marbut fejn kien. Il-probabilità nistgħu naħsbu li l-ġuħ li kien hemm kienet xi ħaġa kbira u ma nlumux li minn ħaħsib li jnaħħi dak il-ħmar minn dak il-post probabbilment biex jgħajjex il-familja tiegħu u tfal li kellu. Kien żmien l-assedju l-kbir. It-torok immexxija minn Dragut kienu ddeċidew li biex jattakkaw il-belt tal-Birgu fejn kienu jinsabu l-maġġoranza tal-Kavallieri u tal-Maltin riedu prattikament jieħdu l-art u ż-żona tal-Kalkara f'idejhom biex minn hemmhekk ikunu jistgħu jattakkaw dritt lil din il-peninsula l-oħra ta' faċċata tal-Kalkara. Ġara li l-Kavallieri indunaw dan il-pjan u fuq ordni tal-Gran Mastru Lavallett iddeċidew li waqqgħu il-kappella ta' Santissimo Salvatur li kienet tinsab fuq l-istess peninsula fil-Kalkara biex din ma sservix bħala otin għall-istess torok. Ġara li l-assedju l-kbir intrebaħ min-naħa tal-Kavallieri u minħabba fekk u minħabba l-grazzja kbira illi qallaw il-Kavallieri taħt it-tmexxija tal-Vallett iddeċidew li jagħmlu pellegrinaġġ min-naħa tal-Belt Vittorjosa għal Kalkara għal post fil-viċinanzi ta' fejn kienet tinsab din il-kappella ta' Santissimo Salvatur. Kif waslu f'dan il-post, in-nies kollha ħarsu lejn il-belt tal-Birgu faċċata, hemmhekk jingħad li Lavallett qabad ix-xabla tiegħu, tefaħħa fl-art b'mod dritt b'tali mod li tifforma salib. Hemmhekk niżlu kollha arkub tiegħu u ringrazzjaw lil Alla tar-rebħa kbira li kienu għamlu fl-assedju l-kbir tal-1565. Ġara li minn dak iż-żmien l-hawn imbena monument fl-istess post fejn din ix-xabla kienet tqiegħdet mal-art b'forma ta' salib. Fil-waqt illi ftit ta' żmien wara imbniet ukoll reġgħet mill-ġdid il-kappella tas Santissimo Salvatur. Sfortunatament dan il-monument ta' fejn kienet qiegħdet din ix-xabla illum il-ġurnata m'għadux jeżisti minħabba li fil-gwerra ġie attakkat u bomba tal-għadu fil-fatt kisritu għal kollox. Fir-Rikasli seħ wieħed mill-ar omiċidji li qatt seħħew f'pajjiżna minħabba l-fatt li l-vittma kien tifel ta' 10 snin, Giuseppe Seguna, u l-qattil tiegħu kien kuġinoħ ta' 15-16 sena, Franġisku Azzopardi. L-istorja tibda f'Ħażabbar wara li għen il-qoddisa fil-parroċċa it-tifel Giuseppe mar id-dar u mbagħad qal l-ommu li kien ħireġ jilab ma' kuġinoħ. It-tfal ftehmu li kellhom l-ewwel imorru lejn il-Knisja ta' Santa Liberata fil-Kalkara u mbagħad imorru jaqbdu la safar. Imma ġara li dan Franġisku stieden lit-tifel iż-żgħir biex jidħol ġewwar fir-Rikasli u hemm ħebba liħ. Ma jsemmewx li ntużaw xi armi, ħebba liħ taħ xeba imma ħallih għaxi li t-tifel ma setax jiċċaqlaq. Franġisku mar lura lejn Ħażabbar u meta it-tifel ieħor Giuseppe ma rritornax id-dar, ommu ħarġet tfittxu li titkellem mal-ġirien u l-ġirien kien hemm min qal li raħ ma' kuġinuh ma' Franġisku.
Mbagħad daħlet il-pulizija sar il-ħin u t-tifel għadu ma marx id-dar u il-pulizija tkellmet ma' Franġisku għal iva għal jena kont miegħu għal imma hu għal li kien nieżel lej witammieq jew lejn ir-Rikazli. It-tifel naturalment ma nstabx. Saret suppost tfittxija, kellha ssir suppost tfittxija sew fl-inħawa tar-Rikazli kemm dakinhar u kemm l-għada u it-tifel baqa' ma nstabx. Il-pitada Franġisku reġa' mar fil-ar u jsib lil Giuseppi għadu ħaj. It-tifel iż-żgħir beda jitlob beħniena biex jieħdu d-dar u daflok ħadu d-dar qabiżlu fuq sidru u qatlu. Bdew l-għajdut li t-tifel minn raħlem u minn raħlaw u kien hemm saħansitra minn qal li kien raħ anka li Xandra, ġifieri t-tifel kien issekwestrat, instera u il-każ kien intesa mhux għal ommu għax il-vittma spiċċat fi sptar mentali. Sena u 8 xhur wara, kien f'Diċembru, ftit wara l-miliet ta' Diċembru tal-1910, Franġisku mar il-belt, daħal il-qorti u insista li jrid jitkellem ma' maġistrat. Mhix ħaġa komuni li tifel ġuvenott jitlob li jitkellem ma' maġistrat, insista u il-maġistrat fiteni aċċetta li jkellmu. U hemm it-tifel stqar x'kien għamel u qal li kien lest joħodhom fil-post fejn kien twettaq dan id-delitt. Il-maġistrat sejjaħ lis-supretendent tal-belt, supretendent Lapira, u marru l-koll bid-dajsa qasmu għal Rikazli u fl-ar jisibu il-fdal ta' dan l-imsejken tifel. Eventualment, Franġisku ġie mressaq quddiem il-qorti u sadattant il-prosekuzzjoni għajmet dik li tissejjaħ il-kwistjoni tad-demenza. Jiġifieri jekk l-akkużat kienx fi stat mentali tajjeb meta wettaq id-delitt. Kif kien isir u għadu jsir sal-lum, il-qorti taħta l-esperti, 3 esperti, dan il-każ ukoll jagħmlu r-rapport tagħhom imma irid ikun ġuri li jiddeċiedi fuq il-verdett jekk iva jew le, jekk kienx fi stat mentali tajjeb jew le. U il-ġurati qablu mad-deċiżjoni tat-tobba li Franġisku ma kienx fi stat mentali tajjeb u dan inżbat fl-isptar tal-moħħ fejn dam aktar minn 70 sena. Kien l-itwal perjodu li persuna għamlet f'dak l-isptar kundanna tal-qorti. Issa-hawn wieħed jgħid għalfejn sar dan id-delitt, x'kien il-mottiv tad-delitt. Dawn kienu kuġini u it-siju tagħhom it-tnejn kien iwiegħed lil Giuseppi, ġifieri liż-żgħir, li qatt jiftakar fih fit-testament. U din il-ejra ħolqot dan il-delitt makabru li baqgħu jirreferu għalih bħala tal-abbatin. Kienet is-sena 1837. Sena kifra l-Gżejjer Maltin, sena li matula tfaċċat il-marda kifra tal-kolera. Wieħed mill-aktar postijiet li fih nistgħu ngħidu din il-marda tferxet kienet propju dak li kien l-ospizju, sptar ta' xjuħ mibni mill-Gran Mastru de Vilena ġewwa l-Furjana. Hemmhekk din il-kolera prattikament bdiet tħalli għal mejtin diversi anzjani li kienu rikoverati hemmhekk. Il-persuni li kienu jieħdu ħsieb dan l-istess sptar iddeċidew illi biex ma jsirx iktar ħsara kemm lil dawk li kienu rikoverati hemmhekk kif ukoll lill popolazzjoni li kienet tgħix madwaru fil-Furjana, iddeċidew li jaqbdu l-anzjani kollha li kien hemm hemmhekk f'dan l-istess sptar u jitrasferixxewhom ġewwa il-Forti Rikasoli, forti li kien
imdawwar bil-baħar u bl-eliqi u għaldaqstant il-bot mill-popolazzjoni u l-persuni tal-madwar. Jidher ċar illi fi żmien 40 jum jingħad li mietu kważi 500 persuna minn dawn l-anzjan li kienu hemmhekk ġewwa l-Forti Rikasoli. U fil-fatt l-assisa tal-fort iddeċidew li jaqbdu u jitfnu dawn l-anzjani kollha f'post viċin ħafna l-istess forti propju f'żona imsejħa bħala Wiet Ammieq. Jiġifieri post li huwa fondoq kbir. Hemmhekk ġew mitfuna diversi anzjani u jingħad tradizzjoni tgħid li ħut minnhom kienu għadhom anki ħajjin. Tantu hekk dawn kollha ġew mitfuna ġewwa fossa komuni u jingħad li min kien jgħaddi fil-viċinanzi hemmhekk kien jisma' l-ħna ta' xi wħud minn dawn l-anzjani jitolbu. Din it-tradizzjoni tant kibret madwar il-Gżejjer Maltin illi fil-fatt kienu diversi dawk il-pellegrini li minn żmien għal ieħor bdew imorru fil-post u jixellu xemma u jgħidu anki talba propju għal dawn il-famużi erwieħ ta' Wiet Ammieq. Ma' żmien twaqqaf monument li fih salib u anki immaġni mezzu bust ta' Duluri biex il-pellegrini jkunu jistgħu jitolbu hemmhekk. Kif ukoll twaqfet kappella fl-istess żona propju b'dedikazzjoni lejn dawn l-erwieħ ta' Wiet Ammieq. It-tradizzjoni tkompli tgħid ukoll illi il-pellegrini kienu jiġu minn Malta kollha, tantu hekk li kienet issir qudiesa kull ewwel tnejn tax-xahar, iżda b'mod speċjali fix-xahar ta' Novembru, fejn hemmhekk mill-Knisja Parrokjali tal-Kalkara kienet titlaq purċissjoni bis-sem tal-Fratellanza ta' San Giuseppe u l-kleru tal-parroċċa u b'devoti minn madwar Malta kollha li kienu jmorru fil-post sabiex jitolbu għal dawn l-irwieħ qaddisa li anki beda jkun magħruf li bdew jaqlaw xi grazzi. Illum il-ġurnata fl-istess post insibu kappella ġdida li nbniet propju fis-snin 50 minħabba l-elementi qawwija tal-baħar li jinsabu fil-madwar. Iżda barra minn hekk, it-tradizzjoni għadha ħajja għalkemm mhux bl-istess kobor li kienet qabel, iżda xorta għadu jsir il-quddies f'din il-kappella kull nhar ta' Ħadd u anki għad hemm diversi pellegrini minn madwar Malta li jiġu propju iżuru dan iċ-ċimiterju ta' Wiet Ammieq biex jitolbu lil dawn l-irwieħ qaddisa kemm grazzi u anki għalihom infushom. Dak kien il-programm li kena likom illum. Nispera illi joġobkom u jekk joġobkom allura għamlu appuntament magħna għal programm ieħor il-ħna mill-Kottonera. Jiena nixtieq nirringrazzjakom għal darb'oħra li kontu magħna u nawguralkom ilkoll is-saħħa. Dan il-programm twaslilkom bix-xewqa tajba ta' Palumbo Malta Shipyards.